Lura fil-programma ħankomplu il-programm tagħna bil-kant. Għax għamana da kif inaqdet Cherylise Camilleri rebbieħ tal-kanzunetta Indipendenza u magħna Nelly Emil Kalleja Baileys li huwa li kiteb il-lirika u iktar qudiem ħajkonna magħna il-Filip Vella li kiteb il-mużika ma Filip ra li qiegħed il-bot il-mellieħa biex jiġijaw bolmla rrid jaqsam Malta nisma' ħanamluha minn Zoom tiegħi. Tax tagħmlu nixkwieni. Qed niċċajta Filip ħajkun magħna Zoom infakkarkom li aħna nxandru l-xandira diretta mill-University, American University of Malta minn ġewwa Bormla. Allora Filip naħseb għata qalbu. Bonġu, kif intom? Tajjeb kif tħossok wara rebħa? Rebħa hemm l-indipendenza il-kanzunetta Indipendenza għandha speċi ta' storja ilu jsiru xi ħaġa naħseb ta' prestiġju li terbaħ dan il-konkors. Min fej bdejt tkanta? Cherylise li mħabba l-kant? Bdejt inkanta ta' 5. Ġifieri mhux li ilu xi ħafna, ma issa ilu kważi 16 sena. Li bdejt inkanta kienet vera ġibt kombinazzjoni minn dejjem ġifieri kont inħobb nara daw il-programmi tat-televiżjoni fejn ikun hemm xi kori kante u xi ħadd ikanta. U l-mami kontattilha maħudni inkanta please. U minn hemmhekk qed li mela lew bdejna pass wara l-ieħor u 16 sena għaddew u qegħdin hawnlum. Ma il-kant huwa passjoni tiegħek tħobb ġifieri. Għalija huwa kollox. Trid tkanta bil-fors. Bil-fors. Xi ħaġa ta' bil-fors. Kuljum tkanta d-dar. Kuljum. Kuljum. U minn fej sirtu tafu l-xulxin? Mux l-ewwel darba li ħdimtu l-xulxin? Le. Ħdimtu fl-imkien? Cherylise inna nafu l-xulxin naħseb madwar 10 snin. Tqajna ġo festival lokali, kien propju fil-konkors Indipendenza naħseb li ntqajna, però inserta li missiera ja fil-familja tiegħi wkoll, kwestjoni ta' xogħol, eventually. Laqana Mark ukoll, ħuk. Hija eżatt għandu n-numru ta' kantanti taħt idu bħala portafol. Untqajna truħija wkoll. Ħuk fil-mużika wkoll. Fil-mużika wkoll, eżatt. U naħseb li kienet ma kienx l-ewwel kanzunetta, ħdimna fuq diversi kanzunetti flimkien u kienet it-tieni esperjenza tagħna flimkien naħseb fil-konkors Kanzunetta Indipendenza. Li d-sena nserta kienet it-30 edizzjoni tal-konkors ukoll. Jiġifieri tfisser iktar il-żem ħawġek isek. Ma nafx Filip u jingħaqad magħna mhux għalissa. Meta tkunu qed tikkomponu kanzunetta, di dejjem isna jiena tfixkilli moħħi naqra. Jien m'iniex mużikali. Jien se ndoq ir-radio tal-karozza l-iktar. Widna tal-poplu, l-iktar widna importanti. Bissa nisma' jiena bħala bniedem li ma nisma' l-mużika, nisma' ħafna mużika u hemm mużika toġobni, mużika inqas toġobni ma kollha sabiħa l-mużika. Meta tkunu qed tikkomponu kanzunetta, inti tgħid il-kantant qiegħed il-leħen, ċoe it-timbru tal-leħen qiegħed f'moħħok jew tgħid tikteb kanzunetta inti forsi l-lirika tgħid ikun min ikun di tajba jew di tajba għal dik, di tajba. Kif tibda? Kif inhu l-proċess? Il-Cherylise issa li nafa it-timbru tal-vuċi tagħha u qed mit-timbri ma ddejjaqx ngħid mhux għax qed ħdejja tula f'wiċċa kemm il-darba. Favoriti tiegħi għandha timbru eċċezzjonali u nħobb nikteb u nadatta għat-timbru ta' dak li jkun. Iktar Filip jidħol fiha bħala kompożizzjoni għat-timbru, però ikun hemm ċertu suġġetti li nemmen li jgħinu iktar jekk ikollok timbru sabiħ u timmaġinah iktar komplut, ejja ngħidu hekk. Il-kanzunetta nifs infatti meta ktibta mal-ewwel kelli f'moħħi lil Cherylise. Nafu lil xulxin sew u naf kemm għandha kapaċità tinterpreta dak li jien verament inħossha x'dija kanzunetta verament personali. Titwassal messaġġ isek. Waslet il-messaġġ tal-poeta minn fejn ma stajtx nikteb. Kif urejt il-lirika lil Cherylise affaxxinat ruħha u relatata mal-ħajja li għaddejna minnha tul dal-aħħar żminijiet bil-pandemija fejn in-nifs spiċċa kważi l-qofol ta' kollox bil-maskri, konna ristrettivi ħafna f'affarijiet li nistgħu nagħmlu. Kif rat il-lirika Cherylise mal-ewwel qalt li Iva, oġbitni, tlaqna, ejja ħammexxu
fuqha. Ġifieri għandha messaġġ personali tiegħek ukoll. Messaġġ personali tiegħi u messaġġ li jista' semmih jolqot il-kulħadd, jiġifieri Sherry Lees mal-ewwel rata mill-punto di vista l-oħra li u dik hija xi ħaġa li dejjem nieħu gost meta naħdem ma' Sherry mal-ewwel tifhem il-punt tiegħi, però mbagħad tara l-aspettattivi l-oħra wkoll tal-lirika. U Sherry Lees nafu li dan l-aħħar tlift in-nannu tiegħek u x'hekk, allura tfisser iktar din it-telfa għax nifs kif qed tgħid inti isa twasslek għal. Kien hemm mandament personali minn naħa tiegħi wkoll, ġifieri. Tiġi emozjonata. Minn dak ukoll. Kont close ma' nannu? Ovvjament. Kien bniedem li dejjem jimbuttak u xejn dejjem iħeġġek. Eżatt. Kienu kan għandu l-baqali, ġifieri il-memorja tiegħu anke permezz ta' nifs komplet tisarraf. X'kien jismu nannu? George. Kienet l-aħħar kanzunetta li propju Sema. Allura Leħaq sema. Allura kien hemm element personali ħafna. Jien kont nafu wkoll in-nannu tagħha allura anka dakinhar tal-konkors kif tħabbar ir-riżultat. Jien kont emozjonat kważi iktar minnha għax iżammet kalma ħafna. Imma kienet tfisser iktar ir-rebħa. Ekku, u probabbilment inti meta toħroġ kanzunetta toħroġha kif jgħidu minn ġewwa. Meta vera tkun tfisser għalik eżatt. Tfisser xi ħaġa twassal messaġġ u għandek il-passjoni tiegħek kollha qegħdin hemm. Kif ma' Filip, nistaqsu ma' Filip, għalaxa minni l-ek Fil-ħodu. Għodu. Imma dan toħroġ il-personalità tiegħek Sherry li taf kif l-emozzjoni wara. U inti meta tkanta qed twassal messaġġ qed tgħid storja. Ġifieri meta naraw din l-emozzjoni wieħed iktar jiġi konvint mill-interpretazzjoni. Ma Filip ma ħdimx l-ewwel darba lanqas. Laqqas. Filip naħseb ukoll Emil kien li bdejna qisna naħdmu flimkien ma' Filip u Emil jisu id-dream team ta' bħalissa ngħidulhom jien. Filip l-istess ġifieri tal-ġen, jiena persuna babbli ħafna. Ma' Emil ħanajt id-dritt, ikonna daqsxejn disgwiti l-emmulaw. Għax il-karattru daqsxejn l-istess. Eżatt, ġifieri mhux l-ewwel darba li nċemplu xi ngħidlu ħu paċenzja, ħanaqtaw naqra, nikkalma ftit u nerġgħu nċemplu. Daqshekk ġifieri tfuk. Ikonna dak id-daqsxejn bits and pieces, sa ġifieri mbagħad wara ġiex minuti kollox jerġa' Ma forsi karattri l-istess, intom Filip dak li jsibilna l-bilanċ imbagħad. Filip huwa aktar kalm, forsi iktar kalm u jsibilna l-bilanċ. U meta javviċinak Emil biex dak il-kanzu, l-ewwel rajt il-lirika jew f'daqqa? Meta naħseb naħdem ma' Emil u ma' Filip dejjem jisu naraw is-suġġett u l-lirika l-ewwel. Imbagħad ma' Filip nagħmlu meetings eventually fejn naraw l-istil tal-kanzunetta fejn iridu mmorru u mbagħad taqqat kollox. Il-mużika tiġi wara. Hija. F'nifs u dejjem kull meta ħaddimt ma' Filip. Mill-maġġor parti. Jkollu fuq xi jaħdem iktar. Dejjem, eżatt. Filip ingħaqad magħna. Bonġu Filip. Sallimnek Rej, sallimnek tal-spettaturi kollha. Bonġu, konna tinsemmuk hawnhekk ma' Emilu u Sherry Lees. Bdejna ngħidu fuq il-fatt li l-ewwel jħadmu fuq il-lirika u mbagħad jiġu għandek għall-mużika. Hekk jinħadem ix-xogħol. Ġieli ġrat differenti, ma fil-każ ta' naħseb ta' Sherry Lees dejjem kien hemm il-lirika l-ewwel. U ditejnek biex taħdem iktar fuq x'sa joħroġ bħala mużika? Jekk ikunu tawn il-lirika, ovvjament il-mużika jrid tal dik il-lirika, jiġifieri nkun jisom diġà tawn il-linja gwida ta' fuq xi xirrid nimxi, jiġifieri ma nistax ikolli il-kliem naqra sentimentali u jiena nagħmilha il-mużika ifimni sfrenata, jiġifieri il-linja jista' tkun diġà lesta meta jtuni l-lirika, ġieli ġrat bil-kontra ma wkoll. U qalu li kultant tkun daqsxejn ta' referi Filip bejniethom, għax joqogħdu għandhom karattru l-istess u ġieli jgħidu isma' Filip iżomm minna l-bilanċ għax ikunu jridu ovvjament tal-ġid tal-produzzjoni dejjem. Ovvjament ma Emil kemm il-darba allura titra l-karattru tiegħu u titra l-karatteristiċi tiegħu. U ma' Sherry Lees noħgos naħdemha kif naħseb intenduna mill-kanzunetta għandha l-range
inkredibbli tal-vuċi, jiġifieri hija xalata għal xi ħadd bħali li ħobb jikteb il-kanzunetti għax qed ngħidlek għandha palett ta' range ta' vuċi inkredibbli. Jiġifieri nieħu gost wisq nagħmlu tal-kanzunetti għax qed ngħidlek. Tista' timraħ il-kelma. Eżatt, xi ħadd bħalek meta jkun qed jikkrea xi ħaġa iħossu komdu li jkollu dik il-kant għandha dak il-leħen li tisma' di tista' tagħmilha di tista' tagħmilha. Kważi bla limit il-vuċi tagħha Alla jbierek. Qed jgħidlek Filip hekk ismina naħseb kompliment bi kbar. Challenge hawn inħu gost. Għax għalhekk inħu gost naħdem magħhom għax dejjem hemm jisu il-pass li jmiss dejjem jaraw biex ikomplu jżidu l-potenzjal tiegħi. U dik napprezza ħafna jiena. Ekku. U inti tippreferi l-kanzunetti bil-Malti jew bl-Ingliż? Bil-Malti. Deep down il-lingwa Maltija ma nbiddilha ma' xejn. Għaliex għax tħossok tesprimu l-għajt aħjar? Emotivament naħseb il-messaġġ hija l-lingwa primarja tagħna, huwa l-ilsien tagħna. U naħseb l-ilsien tagħna huwa poetiku wisq anke mal-mużika huwa melodjus li naħseb l-ebda lingwa jekk taqbad kanzunetta bil-Malti u tkantaħa b'lingwa oħra, xorta ħajkun hemm is-sabiħ tal-lingwa l-oħra, però l-Malti għalija jien huwa xi ħaġa li lingwa li mhux mittifsa fejn jidħol il-mużika. L-unika ħaġa kontrina l-Malti li huwa żgħir jekk toħroġ barra bih. Huwa daqsxejn limitat. Limitat. Però biss jiena naqbel miegħek il-lingwa Maltija sabiħa u bħal meta jgħidu l-opra tismaħa bit-Taljan u tismaħa bl-Ingliż differenti. Bit-Taljan hija l-opra, bit-Taljan tismaħ ħisbaħ. U naħseb il-Malti kif qed tgħid huwa l-istess. U ġieli kantajt duett inti ma' Mikael. U ġieli waħdek. X'hemm x'differenza? X'inhi konnessjoni tiegħek ma' Mikael ħanejdu hekk? Mikael isuħija. Isuħuk. Jiġifieri inna nafu xulxin issa l-aħħar 8 snin, il-proġett duett ukoll kellu s-suċċessi tiegħu. Qegħdin naħdmu wkoll bħalissa ma' Survella fuq xi materjal oriġinali wkoll bħala proġett. Però huwa proġett li m'hemmx diviżjoni, ġifieri għandna il-suċċess tagħna bħala solisti, però il-proġett duett hija temmu ħajibqa' hemm għax ħafna nies jgħiduli imma għax inti solista mbagħad duett huma żewġ proġetti differenti, però xorta hemm l-unità tal-mużika warahom. Jiġifieri dik hija sabiħa l-mużika ittik ċans tesperjenza is-sabiħ tagħha ma' nies ukoll differenti. U Filip qed taħdem fuq materjal ġdid ukoll erġajna issa xi ħaġa ġdida u x'hekk. Kif? Għal Maxa Release għandek xi materjal ġdid ukoll. Hija qed ngħidlek, nieħu gost ħafna naħdem magħha. Anke din tad-duett ovvjament challenge differenti għax għandek żewġ vuċijiet differenti kompletament tagħha u ta' Mikael, jiġifieri biex tikteb il-kanzunetta naqra iktar komplikata biex tadatta żewġ vuċijiet. Allura challenge bħal dak nieħu gost ħafna. U kif kontu tajdu wkoll bil-lingwa Maltija, jien ukoll nieħu gost ħafna nikteb bil-lingwa Maltija, qed nieħu gost ħafna li qed nagħtu bħalissa aktar importanza lill-lingwa Maltija x'kien hemm żmien fejn il-lingwa Maltija kienet isa xi ħaġa li kif tajt, kulħadd jipprova jneħħihom u jsek ta' ċip jekk titkellem fuq kanzunetta bil-Malti l nieħu gost li hawn ħafna okkażjonijiet tipo mużika u l-għani tal-poplu li qed jagħtu importanza lill-lingwa Maltija u ovvjament ta' min isemmi wkoll il-Festival ta' Indipendenza li għadek hemm Repetċa Release nieħu gost li hawn ħafna iktar importanza u gruppi għamlu kanzunetti bil-Malti ma għadix tik xi ħaġa li r-radios assolutament ma jdoqquhiex għax bil-Malti. Nieħu gost. Proset, Filip, jiena il-ħin għaddilna, qed pjaċir ħafna nitkellem magħkom, nies kollha kreattivi kollha kemm intom, jiġifieri it-talenti tagħkom flimkien ħarġu dan is-suċċess. Nawguralek ħafna. Nispera li timxi aktar quddiem xi xewqa għall-futur. Nimmaġina għandek xi ħaġa xi proġetti wkoll. Iktar stepping stones li bil-muż il-mod nilħu. Nisimgħu aktar bik fil-futur. Grazzi, aħna ħajkonna nagħmlu waqfa qasira aħna naqdu mal-kamra tal-aħbarijiet għall-aħbarijiet. Inkunu magħhom wara. Ta' filgħodu